Baret nafli mkien mulej Kelmtek imqadsa F'qalb waħda li naqad Bil-ġisem tibnek ħaj Fejn hemm l-imħabba Fejn hemm il-għaqda Hemm tammarin tmulej Hemm it-tejx fil-nur L-għodwa tajba lil kulħadd fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti nsellem lilkom hawnhekk minn dan is-santwarju ta' Marija, daw kollu li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi. Nistedinkom sabiex nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna għal min nixtiequ nitolbu waqt dan is-sakrifiċċju tal-qudisa u noffru l-merti. Min-naħa tiegħi se nagħmel dan għall-irwieħ tal-familji Gawċi u Falcone. Biex inkunu deni jistħoq ilna ejjew ngħidulu mulej aħfrilna. Int is-sliem veru tagħna mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-Eid li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Int ilena dejjima tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina o Alla ħanin li ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Eid li aħna qegħdin nagħmlu bordni tiegħek tħalli fina frott li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix f'Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kmandant u l-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju u l-qassis il-kbir qalilhom: Aħna qednielkom fuq li qednielkom biex ma tgħallmux fuq dan l-isem. U waraw, issa mlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna l-ħtija ta' demm dan il-bniedem. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: Jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla milli l-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem lil Ġesu li jintom qtiltuh billi dendiltuh ma' għoda. Alla qollih bil-leminija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. X'insemgħu dan saħnu ħafna u waħluha f'rashom li joqtluhom. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Kull ħin imbiret il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħini il-bniedem li jistken fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejja kollha tagħhom jeħlishom. Alleluja, alleluja, alleluja. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Tumas emmint għax rajtni, ħen dawk li ma rawx u emmnu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: dak li hu ġej minn fuq u fuq kulħadd. Min hu mill-art u tal-art u jgħid ħwejjeġ tal-art. Dak li hu ġej mis-sema u fuq kulħadd u jixhed dak li ra u sama. Imma x-xhieda tiegħu ħadd ma jilqaħħa. Min ikun laqa x-xhieda tiegħu ikun wettaq li Alla hu l-verità. Għax dak li bagħtu Alla jgħid il-kliem ta' Alla, għax Alla ma jagħtix l-Ispirtu bil-kejl. Il-missier iħobb lill-liben u ħalla kollox f'idejh. Min jemmen fl-liben għandu il-ħajja ta' dejjem. Iżda min ma joqgħodx għal-liben ma jarax il-ħajja, imma jibqa' fuqu il-korla ta' Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inkomplu matul żmien lejt fih 50 ġurnata sal-Pentekoste, dejjem żmien lejt. U l-Knisja matul dan iż-żmien issemmalna il-siltiet mill-ktieb li jinkiteb wara l-Evanġelji, imma huwa wara l-Evanġelji għax huwa ktieb li jkellimna mill-ewwel żminijiet tal-Knisja, b'mod speċjali fil-Palestina. Imbagħad naqalbu fuq San Pawl fl-Atti, il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. U s-silta tal-lum tkompli ma' dik tal-bieraħ. Sa mill-bidunet il-Knisja perseguitata, infixkla, medda. Għanna s-silta l-jum l-apostli ħarġuhom il-ħabs, il-kapijiet, u resquhom quddiem il-qorti tagħhom. Il-qorti, is-Sinedriju kien il-qorti tal-Lut. U kien qorti kbir da, kien magħmul minn 70 raġel. Is-Sinedriju 70 u l-qassis il-kbir l-71 kienu jikmanda l-qassis il-kbir. Is-Sinedriju, jew Sanedri. Ġifieri ġabuhom quddiem dan il-qorti, forsi ma kinux daqshekk 70 imma kellu saħħa. U il-mexxejja, il-qassis il-kbir, biex tifhmuni ftit, il-qassis il-kbir minn kien qisu il-Papa tagħna. Kont ċaraftok, il-Papa tagħna. Daqshekk kellu saħħa il-qassis il-kbir. Il-Papa kien jikmanda il-lowt tad-dinja kollha fi kull fejn jinsabu. Bħalma l-Papa u xekk fuq l-insar. Allura il-qassis il-kbir, dawn in-nies, dawn il-povri rġiel qudiemu, għaw espressjoni qawwija. Fil-Bibbja meta espressjoni tkun irripetuta darbtejn qawwija, għax rajna. Aħna ednilkom fuq li ednilkom darbtejn. Importanti dik l-espressjoni. Aħna ednilkom fuq li ednilkom. Mussejnikom. ċanfarnikom. Xħitnikom il-ħabs. Ednilkom.
U x'qednilkom biex ma tgħallmux fuq dan l-isem, ma tgħallmux dwar Ġesu, l-isem ta' Ġesu, ma tgħallmux dwar it-tagħlim tiegħu. Se tant insiex din is-silta saret wara li Pietru u Ġwanni diġà kienu għamlu miraklu ma dak il-mattub li kien jitlob il-kareta fil-bib tad-daħla Ġerusalem u fejquh, għallu Pietru jiena deb u fid-da m'għandix, għallu ma fl-isem, isemgħuha fl-isem ta' Ġesu. Allu l-qassisit bqgħet jgħidu tgħallmux fuq dan l-isem, qednilkom, ċanfarnilkom. U Pietru jagħtih risposta li tot ħafna anke għalina. X'qallu Pietru? Iżda Pietru flimkien mal-apostli, imma Pietru jissemma għax hu l-kap, diġà hu l-kap. X'wieġbu Pietru? X'qara x'qallu? Jeħtieġ, hemm bżonn, jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli l-bnedmejn ta' kemm fija x'tifhem dik l-espressjoni? Jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli lill-bnedmin. U kompla jispjegallu, Alla ta' missirijiet naqajjem il-Ġesu li jintom tiltuħ, den diltuħ mal-għow, den mal-qajmu. Imma l-espressjoni ta' li tajjeb nagħmel meditazzjoni ħafna fuqha. Dej, hemm bżonn akkosta kollox li l-ewwel preferenza tkun Alla imbagħad il-bnedmin. Alla. L-ewwel preferenza is-Sinjur Alla. San George Preka kien iħobb jgħid għal ħafna nies Alla huwa żero kbir, żero xejn. U ma nistgħux ngħixu mingħajru ħutita. Kull ma għandna nafuh lilu l-eżistenza tagħna li jżommna ħajjin, li jipprovdilna is-Sinjur Alla. Allura din it-tweġiba ta' Pietru ejjew nagħmluha tagħna llum, naħsbu fuqha. Jeħtieġ nobdu aktar mill-Alla milli għalhekk ċerti pajjiżi jqum il-konflitt għax jagħmlu ċertu liġijiet kontra il-volontà ta' Alla. Issa int il-meħħa tobdi. Fejn hija l-ewwel preferenza tiegħi? Il-bniedem jagħmel żmien u jgħaddi. L-istorja llum għalmitna biżżejjed. Tgħix kemm tgħix se ddur ir-rota. Żmienna qasir, imma Alla kien għadu jibqa'. Ejjew nitolbu s-Sinjur biex nagħmlu din l-espressjoni tagħna, nobdu iktar lil Alla milli l-bnedmin u din l-ubbidjenza tħalli fina il-paċi tal-qalb. Inqumu bil-wifqa ħalli nkomplu t-talbit tagħna Alla ta' missirijietna qajjem il-Ġesu. Nitolbuh u ngħidulu ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek, ibgħat mulej għal mexxejja tal-Knisja biex jgħixu b'impenn id-dmir tagħhom li jkunu xhieda tal-mulej Ġesu. Nitolbu ibgħat mulej għal mexxejja tal-ġnus biex jirrispettaw il-libertà reliġjuża u tal-kuxjenza taċ-ċittadini tagħhom. Nitolbu ibgħat mulej għalina biex nobdu għal kelma li jintatina permezz tal-Ispirtu tiegħek li tqassamulna bl-abbundanza. Nitolbu għal morda u għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu ibgħat mulej Alla tagħna ibqa' magħna bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis u rebbieħ
biex aħna ngħixu xhieda kuraġġjuża tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjom ranfaruk si trebir. Alleluia, alleluia, alleluia. Umali l-ħna firħana tal-anġli, natu bħajr min roddu lek il-ġir. Alleluia, alleluia, alleluia. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej it-talb tagħna fl-imkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew bħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u let id-dawl jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmen tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwi tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għaddis. Mulej Alla, is-smewiet u l-art, Osanna, imbirek minn ġej fissem il-mulej, Osanna, għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex min rajħ ibati għaxretu min rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħaj tali disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi
Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien f'dak li għalihom qegħdin noffru s-sakrifiċċju il-familji Gawċi u Falcone. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi salt nagħtik ikun li trid kif is-sema aħfrinna d-nubit bħalma nafru minna. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħatu il-paċi lil xulxejn. Ngħidu flimkien ħaruf talla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħen jinaħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej, ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt bis kelma u ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu iħarisni. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan
dejjem u imbirek lisem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tiba tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox inġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-Ejd u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li jisalvana. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, alleluja, għax dak li inti snaqlek tkun ommu, alleluja. Il-mewt reba kif kien ħabbar, alleluja. Għalina l-Alla